Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U dis għallum se nofruha l-erwiet ta' Franki Xwirek, Ines u Giuseppe Kawki. Eżiż devoti tal-Madonna nilqakom għal dan il-moment fejn se nfaħru l-bina Ġesu u nofruh mill-ġdejt lill-Missier bħala vittma safja il-ħaruf tagħna tal-għid. Nilqgħu għal din il-quddisa barra l-pellegrini hawn preżenti lil ħutna emigranti fl-Awstralja, speċjalment dawk li qegħdin isegwuna bl-internet, dawk li jattendu dawn il-momenti sbieħ ġewwa s-Santwarju ta' Bacchus Marsh, ġewwa Melbourne, lil ħutna ta' Sydney, lill-immigranti tagħna l-Kanada, l-Ingilterra, l-Amerika kull fejn qegħdin, lil morda fid-djar tagħhom. Għandna diversi morda li jsegwuna u jingħaqdu magħna. Ejjew nfaħru lil Mulej fil-preżenza ta' Ommu Marija. Ejjew nitolbu lil Mulej biex lill-Verġni Marija jagħmilha għalina skola ta' fidi biex nitalmu kif għandna nħobbu lill-bina Ġesu u nimxu warah. Nitolbu għal murda kollha tagħna, speċjalment dawk li qegħdin jistennew xi testijiet importanti matul din il-ġimgħa, dawk li għandhom xi interventi partikulari, għal familji kollha tagħna, speċjalment għal familji ta' xkejknej, speċjalment fejn hemm ulied b'diffikultà. Kultihom narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-mister qaddisa. Missier qaddis, inti għażilt lil bintek il-Verġini Marija u għamilta l-arusa singolari tal-Ispiritu Santu. Inti tagħżel ukoll lilna u ittina il-paċi u l-missjoni tiegħek. Għamil li nkunu fidili lejn dak li inti tistenna minna, Mulej ħnina. Kristu, inti l-iben tal-Verġin Marija, inti kellek ammirazzjoni umana u spiritwali lejn din il-persuna singolari l-mimlija bil-grazzja. Għamil li aħna wkoll nintlew b'ammirazzjoni lejn Ommu il-Verġini Marija u minna nieħdu dawk l-ispirazzjonijiet biex nikbru fl-imħabba tal-Alla u tal-proxmu tagħna. Kristu ħnina, Spiritu qaddis, inti taxxaq dilla mara mimlija qdusija, mimlija perfezzjoni quddiem Alla. Għamel li wkoll li meta tħares lejna u tarana nitħabtu biex nissieħbu f'din it-triq tal-perfezzjoni titaxxaq bina u tkompli tenna billi tina grazzi fuq grazzi. Mulej ħnina, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jafrinna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħru, kimberku, naduraw, natuġġiel, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu l-lum qegħdin nagħmlu il-festa tat trasfigurazzjoni tal-Mulej. U Alla fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini insaqqaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' missirijietna u b'mod tal-aġib u rejt minn qabel kif aħna nsiru tas-sew u li adottivi tiegħek għamel illi aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistoqilna nsiru berrieta miegħu ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix bisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien Daniel kont għadni qiegħed inħares meta tqedu xi tronijiet u wieħed ċeħ fl-omor għad bil-qiegħda. Il-bisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar ħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara tan-nar kienet għaddejja, ħirġa minn quddiemu.
eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' xrit ta' eluf wifqa quddiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kotba infetħu. U bil-lejl der li qiegħed nara bħala eben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xeħ fil-omor u resqoh quddiemu. U taħ ħakma ġeħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u l-poplu u l-sien. Ħakmietu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeridx. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jisaltan u il-fuq mill-art kollha. Il-mulej jisaltan ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlam hemm madwaru, issewwa il-ħaq is-sisin ta' tron tiegħu. Mulej jisaltan u l-fuq mill-art kollha. Bħax-xama jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewit il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-seb tiegħu. Għax int mulej inti loli il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Inqumu bil-wifqa. Dan hu ibni l-Aziz li feħsib tal-għaxqa tiegħi, isemgħu lilu. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. 6 jiem wara Ġesu ħamiegħu lil Pietru u l-ġagbu u l-ħuħ Ġwanni tellaqhom fuq muntanjolja weħedhom mitbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx, il-bisu sar abjad bħad-dawl u derulhom Mose u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru qal lil Ġesu, mulej, kemm hu sew li aħna hawn, jekk trid intellhom 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mose u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem sħaba kollha dawla għattithom u min ġo sħaba nstemma leħen jgħid, dan u ibni l-Aziz illi fih ħsieb l-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Id-disċipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom messhom u qalilhom, qumu la tibżgħux. U ma refgħu għajnejhom u maraw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma mneżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom, tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. F'diskors li il-Papa Franġisku kien għamel nhar is-Sibt 11 ta' Lulju tas-sena 2015 ġewwa il-Paragwaj fis-Santwarju Marjan ta' Kokupé, jgħidilna ejjew inħarsu lejn il-Verġini Marija u nikkontemplaw ħajjitha u inħossuna mifhuma minna. Aħna kultant laqqas kapaċi nesprimu lil nfusna, nkunu rridu ngħidu xi ħaġa lil dak ta' madwarna u ma nafux kif sanpoġġu il-kliem u ma nafux kif ħanesprimu x-xewqat li għandna, speċjalment meta ma nkunu sew, meta nkunu morda, meta jkun hemm xruġieħ, meta jkun hemm lejja tal-ġisem, tal-moħħ. U dawn huma sitwazzjonijiet li ngħaddu aħna minnhom aħna l-bnedmejn. F'dik is-sitwazzjoni trid persuna li tħares lejk u tifhem bil-qalb u bil-ħarsa ta' għajnejja. U jekk aħna sibna dawn il-bnedmejn fil-ħajja, meta konna żgħar sibna lill-ommijietna, l-missirijietna, in-nanniet tagħna, xi persuni qrib tagħna li ħabbewna għallima, kemm għandna nirringrazzjaw lil Alla illi batinna tant kwiekeb żgħar illi dawlu it-triqat ta' ħajjitna. Kultant aħna jasra ingergru u ma napprezzawx minn fejn għaddina l-mulej u kemm ħilisna minn diffikultajiet u kemm ħaffinna is-slaleb ta' ħajjitna. Il-Verġni Marija taf tkun dik l-om illi bajnejja u b'qalba taraf x'għaddej mill-kuruturi ta' qalbna u tatina l-għajnuna tifhimna u tħobbna.
Il-Papa jsemmi 3 episodji tal-Verġini Marija li jsemmunna il-Vanġelu illi lilna jippruvaw jikkonvinċuna minn din il-ħarsa ta' ħniena u ta' introspezzjoni. Taqra, il-Verġini Marija taqra dak li għaddej fil-qalb tagħna. Jgħidilna, kienet l-ewwel dixxiplu li sieħbet lil-bina u wiżnet it-tama u l-apostli fil-waqtiet ebsejn. Ma kienx faċli għad-dixxipli wara l-mewt ta' Ġesu, imbeżżajn wara mewt traġika bħal dik, wara dik l-umiljazzjoni kollha tal-mulej Ġesu. Jgħid il-profet Eżajja għalih ma kien baqa' fih l-ebda sura. L-ebda sura kultant aħna persuna li nafuha mimlija bis-saħħa mbagħad tara maħkuma mill-mart tgħid ħasra kif bidlilha s-sura tagħha dik il-persuna l-mart, mhux veru bninħasdu. Ġesu kien hekk. Ġesu tħassistlu s-sura tiegħu minħabba xiex? Minħabba l-mibeda tal-bnedmejn, mhux minħabba l-mart. Il-Verġin Marija f'dawk il-waqtiet ta' biża' tad-dixxipli ta' teħta qalb sa jiġrilna biċ-ċenaklu magħluq. Il-Papa jgħid biktar minn muftieħ wieħed biex jgħidilna magħluq sewwa għax imbeżżajn minn barra mill-mibeda li kien hemm tistennihom, mid-destejn li kienu jaħsbu li hemm għalihom għax jekk Kristu qabilhom ħadin il-mewt ħarxa hekk kienu jistennew. Il-Madonna tsejr sinjal ta' tama, ta' kuraġġ. Kienet maquda mad-dixxipli jgħidilna l-apostli qalb waħda mad-dixxipli fit-talb. Mhux bidejja marbuta b'rassenjazzjoni m'hemmx tagħmel le, fit-talb. Għax it-talb ixettel it-tama. It-talb jurina illi il-fuq mill-maltem hemm Alla iħarisna. Kultant meta nkunu nivvjaġġaw b'xi ajruplan, kun għaddejja xi maltempata. L-ajruplan jitla l-fuq misħab, dik il-maltempata ma tinħass iktar. Hemmhekk il-fuq misħab, hemm parajnej mimlijin bimħabba, mimlijin biħniena biex jurina u jerġgħu jpoġġulna it-tama fil-qalb tagħna. It-tieni il-Papa jgħid kienet mara attenta, jimpurta, ħna kultant għed ma jimpurtanix, le, irrit jimpurtana mid-batija tal-oħrajn, jimpurtana mill-fragilità tal-oħrajn. Irdu nitolbu għal-midin bejn għal-sħabna, għal dawk li mhumiex kapaċi jgħixu kontinwament il-preżenza ta' Alla f'qalbhom, għal dawk li jaqtaw qalbhom mid-dinja u mill-imħabba tal-Alla. Fejn kienet attenta l-Verġin Marija? Jgħidilna l-Papa kif waslinna fl-Evanġelju tal-miraklu tal-imbejt tal-ilma mibdul f'imbdejt ġewwa t-tix ta' Kana. Attenta għal dak qiegħda hemmhekk mistiedna mhix mitlufa fit-patch page, fil-kummenti, fil-ġudizzji tal-oħran tal-mistednejn. Attenta illi il-ferħ ma jonqos, il-ferħ li kienu jiġġeneraw l-imbejt fil-festa tat-tieġ. U lill-arajjes tgħidilhom u l-qaddejja tal-arajjes tgħidilhom għamlu dak li qed jgħidilkom hu. U l-Madonna tgħidilna meta nħossuna f'mumenti ta' indeċiżjoni, f'mumenti ta' teħta qalb, għamlu dak li jgħidilkom hu. Isimgħuh, kellmuh u jkellimkom permezz tal-Iskrittura. It-tielet kienet mara li għarfet tmur toqgħod mal-kuġina tagħha. Kieku kienet mara mkabbra jew kienet mara li taħseb biss tgħid jien fejn sammur din it-tarbija li qed inġor fih dani, fejn sammu nagħmel dik il-mixja ta' iktar minn 3 ijiem lejn għajn Karen. Imma dan kollu ma qisitux għaliex poġġiet fl-ewwel post il-ħtiġijiet tal-kuġina tagħha li fl-anzjanità tagħha qiegħda tistenna tarbija. Minn fejn ġieni dan tgħidilha li jom sidi tiġi għandi, om sidi. Eżis, anke aħna għandna nistaġbu bil-preżenza tal-Verġni Marija meta twaslilna lil Ġesu. Minn fejn ġieni dan? Kemm għandna nirringrazzjaw lil Ġesu li kemm il-darba l-Madonna ġiet u poġġitilna lil Ġesu f'qalbna. Ejjew nitolbuha ħalli fil-mumenti ta' diżorjentament meta ma nkunux nafu il-pass li jmiss inħossu lil Marija, poġġilna dak id-dawl ta' bina f'qalbna, poġġilna lil Ġesu. Hekk se tagħmel issa permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu f'dejn l-Ewkaristija mqazza. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Illum f'din is-solennità ta' trasfigurazzjoni tal-mulej niftakru f'dak il-post li l-mulej sejħinna għalih il-sema pajjiżna. Ejjew nitħeġġu b'dik ix-xewqa li kellhom il-qaddisejn
u naħdmu ħalli nakkwistaw dan il-post illi aħna bdejna nippreparaw għalih bil-mamudija tagħna. Missier għaddej sam li niskopru kontinwament il-wedit li għamilna fil-mamudija tagħna u nimxu warajk bħala d-dawl ta' ħajjitna nitolbu għal dawk li tbedu mill-prattika reliġjuża imma kultant jixtiequ li jerġgħu jibdewha biex għat-talb tagħna u ma jerġgħu jħossu x-xewqat tal-ispirtu fil-qalb tagħhom u jarfu jerġgħu jirritornaw ħalli magħna ifaħru lil mulej għal ġubijiet kbar tiegħu u jirċievu il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Nitolbu għal dawk minna illi jixtiequ jinbidlu mill-bniedem il-qadej mal-bniedem il-ġdejt, il-bniedem tal-fidi, illum it-trasfigurazzjoni, din il-bidla glorjuża ħalli il-mulej fit-trasfigurazzjoni tiegħu jibqa' jibdilna u jagħmilna iktar denji tal-grazzja tiegħu. Nitolbu għal morda kollha speċjalment dawk li għaddejjin mit-taħbit il-kbejr, għal dawk li qegħdin jistennew xi riżultati, dawk li se jagħmlu xi interventi għat-tobba nurses fl-isptarijiet tagħna biex jilqgħu b'imħabba b'attenzjoni b'ken kbejr lil morda kollha li jikkurawhom. Nitolbu għal dawk il-familji li għandhom xi tfal bi bżonnijiet partikolari biex iħossuhom infarġa bil-preżenza tal-Verġini Marija u jsibu dejjem min jgħinhom u jappoġġjahom. Nitolbu fis-skiet ta' qalbna nduru fuq il-Verġini Marija u nikkontemplaw il-wieċ mimli ħniena tagħha. Edin fil-gwindiċina tal-Madonna llum il-5 jum u ngħidula bil-qalb o Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek o Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Għaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek fġieħ it-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-seb tiegħu naddafna minn kull teba ta' dnub bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq. Niżuqqaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irrodulek ħaj bi Kristu Sidna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula u mela bdija qawwija u sabiħa il-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna biex is-salib ma jkunx ta' tfixkil għad-dixxipli u biex juri li fil-ġisem kollu tal-Knisja kellha sseħħ fil-milja tagħha il-glorja tal-aġeb li deret tiddi fir-ras tagħha Kristu nnifsu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda intennu l-kobor tiegħek qaddis, qaddis, qaddis. Osanna fl-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej, fisem il-mulej, sanna.
Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajhi bagħti ħajl ħobż raddi l-ħajl qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla għal-kalċi ġaraddi l-ħaj tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Jiena inħu u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi inħabru bil-mew tiegħek mulej inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mew u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana għaw quddiemek biex naqdu. Miċċu kuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa il-jum mal-Isqof tagħna Anton mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Frankixwile, Pines u Giuseppe Kawki illi oġbok issejħilhom għala għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-Magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'mutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati li inna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna illi inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnata ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dunubitna palma naffru lil minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrif iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem midnu imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtilkom islim tiegħi la tħares lejn dunubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-dunubiet tad-dinja. Ħen jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
Nitolbu għal-familji kollha tagħna ħalli l-Verġni Marija tagħtihom l-għajnuna u dak kollu li għandhom bżonn, speċjalment il-familji ta' xkejknin tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, nitolbu. Itqarbina bl-ikel tas-sema mulej, biddilna fi xbija ta' dak li jintrid turina d-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża ibnek Ġesu Kristu Sidna, li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nfakkar li nhar il-ħadd li ġej se jkollna t-tifkira tal-50 sena mill-inkoronazzjoni tal-Madonna ġewwa l-katedral tagħha. Fis-sitta se jkun hemm pontifikal immexxi mill-Kardinal Mario Grech bħala legat speċjali tal-Papa, l-mibgħut speċjali għal dawn il-festi. Imbagħad issir purċissjoni bil-kwadru l-Pjazza Savina fejn hemmhekk issir il-konsagrazzjoni lil Madonna, jinqara l-messaġġ tal-Papa l-jum li bagħata għal din l-okkażjoni u tiġi ppreżentata lil Madonna ir-roża tad-deheb li hija r-rigal tal-Papa u tal-Kardinal. Se jkun hemm siġġijiet tal-kulħadd fi Pjazza Savina. Il-mulej ma'kom, iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru għejxu fil-paċi ta' Kristu.